sukru ġdid li ġbar. Ima wixandru sultan tas-sema. Kodba mqazza nisimgħu tkellim inallum fis-skit. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Illum f'dil-Knisja għandna ir-relikwja tal-Beatu Karlu Acutis, illi dan sar beatu minn dan il-Papa u issa naturalment jistennew xi miraklu li huwa jagħmel biex imbagħad il-Papa jagħmlu qaddis. Għalhekk ħutijiew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa, narfu il-noqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra sinċira lil Alla. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Quddisja b'suffraġġju tal-mejjed Kelinu Żammit. O Alla li fil-ħajja tal-Beatu Karlu Acutis u rejti lana bla qis tal-Ewkaristija u għamiltu eżempju għaż-żgħażagħ u xut tal-ħnina lejn il-foqra. Bl-interċessjoni tiegħu għatina li ngħixu dejjem ma' qudiem miegħek u li narfuk f'ħutna li niltaqgħu magħhom fil-mixja ta' ħajjitna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Qiegħed nikteb lilkom uliedi għax intom dnubietkom maħfura bis-saħħa ta' ismu. Qiegħed nikteb lilkom mis-sirjiet għax intom araftu il dak li hu sa mill-bidu. Qiegħed nikteb lilkom żgħażagħ għax intom qelibtu il-ħażin. Ktibt lilkom tfal għax intom araftu lill-missier. Ktibt lilkom missirijiet għax intom araftu lil dak li hu sa mill-bidu. Ktibt lilkom żgħażagħ għax intom qawwija u l-kelma ta' Alla qiegħda tagħmmar fikom u intom qelibtu l-ħażin. Tħobbux id-dinja u anqas dak li hemm fiha. Jekk xi ħadd iħobb id-dinja l-imħabba tal-missier ma tagħmmarx fih. Kull ma fiha id-dinja, jiġifieri il-ġibda tal-ġisem u l-ġibda tal-għajnejn u l-gburija tal-ħajja, dan mhumiex ġejjin mill-missier imma mid-dinja. U d-dinja bil-ġibdiet tagħha tgħaddi, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Alla jibqa' għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u nsejjaħ isem il-mulej. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u nsejjaħ isem il-mulej. Xirrot li l-mulej għal-ġid kollu li għamel miegħi. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej nsejjaħ. Nolli il-kalċi u nsejjaħ isem il-mulej. Għażiża f'għajnejn il-mulej hi il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien qaddejtijek bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejt li l-irbit tiegħi. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u nsejjaħ isem il-mulej. Lilek nofri sakrifiċċju ta' rat il-ħajr u isem il-mulej nsejjaħ. Intemm lill-mulej il-wedit tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Nolli il-kalċi Alleluja, alleluja,
Alleluja. Jinu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema, jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qalilhom: Jiena huwa l-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. U l-ħobs li jiena nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Fuq hekk il-lowt tlewmu bejniethom u bdew jgħidu: Kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh? Ġesu mela qalilhom: Tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem, ma tixorbux demmu u ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu il-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni il-missier li huwa ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll jiena min jiekol lili huwa wkoll jgħix bija. Il-kelma tal-mulej. Għanna qudiemna hawnhekk fostna ir-relikwija tal-Beatu Karlo Acutis u jixraq li propju hekk f'din l-okkażjoni, nbieraħ kellna ċelebrazzjoni tas-sew sabiħa għaż-żgħażagħ u l-adolescenti, f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa inħalluh ikellimna hu. Għan ninsewx dan il-Beatu mar jiltaqa' mal-mulej fl-età ta' 15-il sena. Ma mar jiltaqa' mal-mulej għaliex meta kien għadu adolescenti, meta kien għadu tifel, għamel esperjenza tal-mulej f'ħajtu. U din l-ewwel ħaġa li huwa qiegħed jiċċalenġjana, jitlobna nwettqu f'ħajjitna. Innistħajjer il-Karlo Acutis jgħidilna: imma intom il-mulej tafuh tassew, tħobbuh tassew. U biex ma ntawwarx ħan naqra biss xi frażijiet minn tiegħu li ta' min jirrifletti fuqhom. Kulħadd jitwieled oriġinali, iżda ħafna jmutu fotokopja. X'rid jgħid bija? Il-kol kemm aħna jitwieldu differenti. Imma ħafna drabi disgrazzjatament insiru kollha l-istess u nitilfu dik l-oriġinalità li Alla ħalaqna bija. Kull wieħed minna għandu missjoni speċjali xi wettaq, missjoni sabiħa. Jekk ma nagħmilx jien, mhu ħajjagħmilha ħadd. Tibżgħux, kemm drabi nibżgħu fil-ħajja tagħna. Araw dan iż-żagħżugħ anke f'waqt il-marda tiegħu tal-lukimja x'kien iħobb jirrepeti u jgħid: tibżgħux għax bl-inkarnazzjoni ta' Ġesu il-mewt issejr ħajja. M'hemmx għalfejn taħrab, fil-ħajja ta' dejjem tistennina xi ħaġa straordinarja. Ikompli, kontinwament staqsu lill-anġlu kustodju tiegħek għall-għajnuna. L-anġlu kustodju irid isir l-aqwa ħabib tiegħek. Huwa l-anġlu kustodju li jmexxina fit-triq biex niltaqgħu ma' Alla.
u nispiċċa b'żewġ espressjonijiet kbar dwar l-Ewkaristija. Aktar ma nirċievi l-Ewkaristija, aktar insiru bħal Ġesu biex minn din id-dinja induqu ftit mill-ġenna. L-aħħar espressjoni tiegħu jekk noqogħdu quddiem Ġesu Ewkaristiku insiru għad-disejn. U propju b'din il-frażi nixtieq inħabbrilkom u ngħidilkom li il-lejla kif tafu iż-żgħażagħ minn 18-il sena l fuq fit-8:30 sejrin jitilqu pellegrinaġġ mis-santwarju tal-Qala għal dan is-santwarju. U għalhekk fil-preżenza tar-relikwa ta' Carlo Acutis is-santwarju sejjer jibqa' miftuħ u mit-8:30 sal-11:30 aħna sejrin nakkumpanjaw liż-żgħażagħ tagħna bit-talb tagħna quddiem Ġesu Ewkaristija. Ġifieri l-lejla mit-8:30 sal-11:30 ikun hawn l-adorazzjoni Ewkaristika. Umu bil-wifqa aħna nifirħu bil-miġġa fostna tar-relikwa tal-Beatu Carlo Acutis inresqu quddiem il-mulej dawn it-talbiet tagħna bl-interċessjoni tiegħu. Għall-Knisja sabiex ma tiġi qatt nieqsa mix-xhieda ta' ħajja qaddisa li bħal dik ta' Carlo jagħmilha tidher dejjem iżjed sabiħa u bla teba. Nitolbu. Għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna sabiex bħal Beatu Carlo Acutis jarfu dejjem jagħmlu użu tajjeb mill-kompjuter u mill-internet. Nitolbu. Għal-morda sabiex bħal Carlo Acutis id-batija tagħhom tiddawwal bid-batija tagħhom maquda ma' ta' Kristu tiddawwal bl-imħabba tiegħu u tkun xhieda għall-oħrajn. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex bħal Carlo Acutis ikollna imħabba u qima kbira lejn l-Ewkaristija li niċċelebraw u nadoraw. Nitolbu. Għalina il-koll sabiex kemm aħna u kemm fil-familji tagħna nerġgħu niskopru iż-żbuħija tat-talba tar-Rużarju li Carlo Acutis kien tant joss u jgħid. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet personali tagħna. Qawwi fina mulej dik il-fidi li ħeġġet il-Beatu Carlo u jagħmel li bit-talb tiegħu aħna nimxu warajk u nħobbuk b'qalbna kollha bi Kristu Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mawlin bit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna li uniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej miħżuniti u id-dnub tiegħi.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqgħu Alla din l-offerta tagħna u għatina l-esperjenza ħajja ta' imħabtek biex fuq l-eżempju tal-Beato Carlo Acutis naqduk fl-altar tiegħek b'qalb safja u ġeneruża biex niċċelebraw kif jixraq it-tifħir tiegħek u niksbu l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullhom kien roddulek ħajr. Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Bil-qawwa tal-imħabba inti twassal lil xi wħud sabiex isiru jixbħu aktar lil-libnek u tidher ħajja l-preżenza tiegħek u l-wiċċ tiegħek. Hekk bil-ħajja qaddisa tal-Beato Carlo aħna nitħeġġu għas-sema pajjiżna fih inti urejtna t-triq l-aktar żgura li twassalna l-ferħ tal-għaqda perfetta ma' Kristu. Għalhekk flimkien mal-qaddej tiegħek li llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tiegħu u l-kori kollha tal-anġli u l-qaddisin intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola ta' smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola ta' smewit. Qaddis tassew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton
u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek kellin u żammit li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil kif huwa bil-magħmudija mitfibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li m'għandhomx min jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġini mqazzma Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jisbew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek. Kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollu minn kull ħażin. Żommni dejjem fedi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu li għalinna. Kienu il-ħobs ħaj li niżel mis-sema. Min jiekol minn dal-ħobs jgħix għal dejjem. Ħen dawk li jersqu lejh u jirċevuh. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal ħajja ta' dejjem.
Nejdu issa it-talba bl-interċessjoni tal-Beatu Karlo Acutis. U Alla Missier tagħna, nirringrazzjawk li tajtna lill-Beatu Karlo Acutis tifel ta' żmienna bħala mudell għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna u bħala messaġġ ta' imħabba għal kulħadd. Inti tajtu il-grazzja li fetà daqshekk żgħira iħobb b'imħabba kbira lill-ibnek Ġesu, tant li l-Ewkaristija kienet għalih il-highway għas-sema. Inti tajtu wkoll lil Marija bħala maħbuba u permezz tan-namra li kellu għar-Rużarju għammiltu għannej tat-tenerezza tagħha. Nitolbuk, ilqa it-talb li jagħmillek għalina, ħares b'mod speċjali lill-foqra li ju tant ħabb u għen, u li bl-interċessjoni tiegħu għatini l-grazzja li tant neħtieġ fil-waqt li nitolbok tfawwarna bil-ferħ li naraw lil Beatu Karlo qaddis fost il-qaddisin tal-Knisja. Għamel li jitbissima tiegħu tkun għalina bħal fanal li jwassal id-dawl tal-glorja tiegħek f'ħajjitna. Dan nitolbuhulek bi Kristus Siedna. Amen. Miġdejt infakkarkom fl-adorazzjoni tal-lejla. Santwarju jkun miftuħ mit-8:30 sa 11:30 sa xejn jaslu iż-żgħażagħ. Imbagħad meta jaslu iż-żgħażagħ aħna inħalluhom għal mument ta' talb li huma sejrin jagħmlu hawnhekk fis-santwarju. Għalhekk waqt li huma mexjin, tinsewx, il-mixja l-pellegrinaġġ huwa simbolu tal-mixja tagħna lejn is-sema. Waqt li huma mexjin lejn dan is-santwarju, aħna hawnhekk f'riġlejn Ġesu Ewkaristija kif iħeġġiġna il-Beatu Karlo Acutis nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna ħalli huma wkoll jilqgħu is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Nitolbu. O Alla Missier tagħna, il-ħobs tal-ħajja ta' dejjem li bih tmajtna fit-tifkira tal-Beatu Karlo Acutis iġeddidna fil-moħħ u fil-qalb u jagħti lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-qawwa li ngħixu ta' wlied veri tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil-ma. Morru fil-paċi ta' Kristu.